Dawk il-linji homor jirriżultaw fin-negattiv. Meta ma toħroġ linja ġifieri inti qiegħed pożittiv. Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kważi kuljum persuni fil-ħabs jiġu ttestjati għal sustanzi sospettużi, inklusa droga. Dawk majta test tittieħdilhom l-urina f'laboratorju apposta li hemm f'Kordin stess. Parti mix-xogħol ta' Elvin Gatt li hu surġent fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u li jagħmel dawn it-testijiet. Ma' TVM News is-surġent Gatt spjega li fil-ħabs isiru madwar 300 test ta' dan it-tip fix-xahar. Niċċekkjaw kemm droga u kemm mediċina mhijiex assenjata lilhom. Jiġifieri jekk persuna għandu mediċina qawwija bħal codeine pereżempju u mhux suppost jieħodha u tal-ċatt ieħor aħna b'dan il-mod nistgħu naqbduh ukoll. Min ikun negattiv jintbagħat fejn kien, mhux il-każ għal min jinqabad pożittiv. Jixin jitilgħu l-linji l-ħomor, jiġifieri ġew negattiv. Meta ma toħroġ linja ġie pożittiv. U minn hemm nimlew il-formoli neċessarju. Min jinqabad pożittiv nafdaw l-awtoritajiet u jintaqa' bord magħhom u jiddeċiedi jekk jieħux punishment jew le. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi Chris Sigersma spjega li dawn it-testijiet isiru fil-biċċa l-kbira għall-arrieda. Nittestjaw persentaġġ kbir kull xahar ta' nies ġewwa l-ħabs bejn wieħed ieħor 75% tal-popolazzjoni kollha. Konna suspett ovvjament li xi ħadd seta' ikkonsma xi sustanza jew oħra, ovvjament ninkluduh fit-testijiet tagħna. ċifri li kiseb TVM News juru li fl-aħħar sentejn it-testijiet ta' droga fil-ħabs żdiedu. Jirriżultaw kolli aktar persuni fil-ħabs irriżultaw fin-negattiv u li dawk li ttestjaw pożittiv naqsu. Din is-sena sa nofs Awwissu ma rriżulta ħadd pożittiv għad droga fil-ħabs. Is-sur Sigers ma stqar li droga m'għaddix il-prijorità tan-nies fil-ħabs. Dan għax innota li f'Kordin żdiedet is-sigurtà, imma mhux biss. Għandna l-inqas figuri li qatt kien hemm ġewwa l-ħabs, il-fatt li hemm iktar opportunitajiet biex daw il-persuni jaqtaw il-ħin, ġifieri hemm iktar edukazzjoni, iktar professjonisti li jaħdmu mal-persuni ġewwa l-ħabs, hemm iktar opportunitajiet ta' riabilitazzjoni. Is-sur Sigers ma spjegaw wkoll li min jinstab pożittiv jew jirrifjuta dawn it-testijiet jitnaqsulu xi privileġġi għal xi żmien. Dan b'turija ta' tolleranza żero għal kull sustanza li tidħol fil-ħabs.